L-erba jibda l-ġbir ta' dokumenti tal-vot mill-assess tal-Pulizija ta' kull lokalità. Dan hekk kif fadal 15% tad-dokumenti tal-vot li ma ġewx imqasma fl-ewwel fażi fit-tqassim bieb. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista qal li kull min għadu ma ġabarx id-dokument tal-vot issa fadallu ċans biss sa nhar il-ħadd li ġej biex jiġbru mill-lokalità tiegħu. Ikunu jistgħu jmorru jiġbru dokument tal-vot tagħhom personalment mill-assa tal-lokal fejn huma reġistrati. Dan il-proċess jibqa' sejjer sa nhar il-ħadd fl-ofsinhar, il-ħinijiet tal-ġbir huwa bejn 8 ta' filgħodu u s-siegħa u bejn 3 u 9 ta' fil-lejl. Importanti jieħdu l-karta tal-identità magħhom u jmorru huma personalment. Fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar id-dokumenti tal-vot jistgħu jinġabru mill-assa tal-Qawra u f'Witilaj mill-iskola primarja ta' San Ġoakin, filwaqt li fil-lokalitajiet tal-Birgu, il-Kalkara, ix-Xajra, Ħalkirkop, l-Iklin, Ħallija, il-Gargur, Taxbiex, Pembroke, Ħattart, il-Melliħa, il-Fontana u l-Asri, il-ġbir ta' dokumenti tal-vot ser isir mill-uffiċċju tal-Kunsill Lokali fl-istess ġranet u ħinijiet. F'din il-fażi inti qed tiġbru mill-lokalità tiegħek. Wara din il-fażi mbagħad tista' tmur tiġbru minn Naxxar u għal dawk reġistrati Għawdex mill-Rabat Għawdex. Għaldaqstant huwa aktar faċli għal dak li jkun illi mill-lokalità tiegħu stess imur jiġbor dokument tal-vot fejn hu reġistrat. Kull min għandu d-dokument tal-vot reġistrat fuq Għawdex u jixtieq li jinġiblu f'Malta jew inkella viċi versa jista' jagħmel talba mal-Kummissjoni Elettorali permezz ta' email fuq maltagozo.electoral@gov.mt. Louis Gatt fakkar li dawk li se jkunu msefrin jew rikoverati fis-sptar nhar 26 ta' Marzu fadilhom ċans sa nhar il-ġimgħa li ġej f'nofsinhar biex imorru jiffirmaw dikjarazzjoni ġuramentata u jivvutaw fil-votazzjoni bikrija tas-Sibt li ġej. Wieħed jista' jagħmel dan billi jmur fl-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar jew fir-Rabat Għawdex. Il-ħinijiet sabiex wieħed jiffirma d-dikjarazzjoni huma bejn 8 ta' filgħodu u s-satej u bejn it-3 u 8 ta' flaxija. Intant, is-Sibt li ġej ukoll se ssir il-votazzjoni fid-djar tal-anzjani. Gatt qal kif id-dokument tal-vot tal-anzjani fid-djar tal-anzjani se jitqassam dakinhar stess. Iżda jista' jkun li hemm sitwazzjoni li d-dokument tal-vot tal-anzjani jew anzjana laħaq tqassam f'xi residenza oħra u allura jinsab anċi qarib. F'dak il-każ dal-qarib tagħhom irid iwassal id-dokument tal-votazzjoni lill-anzjan jew anzjana mhux aktar tard mit-18 ta' Marzu li huwa jum qabel jum il-votazzjoni fid-dar tal-anzjani. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jagħmel kuntatt mal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.